Abram Grima ta' 38 sena baqa jinżamm arrestat wara li wieġeb mhux ħati għal diversi akkużi relatati maħruq ta' karozza f'Borm la xar li għadda. Il-Pulizija waslu għall-akkużat wara li raw filmati mill kamera tas sigurtà fil-viċinanzi un ntraċċaw il-mobile tiegħu. Min kie għadan u għamifum li l-imputat baqa jieċħat li wetta ir-reat u mal-Pulizija saħaq li kien riqet fil-ħin li seħ ir-reat. Grima ġemix li l-volontarjament tannaj li l-karotza ikka ħsara li taqbis l ta' 2500 euro u kiser kondizjonijiet ta' sentenza tal-qorti motija fottubru li għadda. Raġel ta' 48 sena ina sentenza ta' probation għal 3 snin wara li fil-qorti jammetta li seraq diversi pakketi ta' xfafar minn spizerija. U għammetta u koll li kien kompliċi f'ser aggravata ta' għadda li kienu f'karozza. L-imputat koopera bisħieħ ma' l-pulizija u għappajt l-oidna ta' probation l-imputat ġi ordnat i rotlura l-flus ekvivalenti għal-valur tal-pakketti li tal sera. Patrick Manġon ta' 48 sena baqa jinżamm arrestat wara li wieġeb mhux l akkużi relatati ma' ser aggravat. Il-każ seħ fi 17 ta' Mejju li għadda f'dar fl-Imsida. Huwa ġie mixli wkoll li sar ċedif u kiser il-kundizzjonijiet ta' ħelsin mill-arrest imposti fuqu minn tliet maġistrati. Żewġ t-tirġiel Sudanizi ta' 27 sena u raġel ieħor ta' 23 sena min repubblika ċentrali tal-Afrika ġew mixlija li kellhom fil-pussess dokumenti leġittimi, izda maħruġa fuq persuni oħra. U ġew akkużati u koll li ppruvaw jamlu użu minn dawn id-dokumenti u għamlu dikjarazzjoni falsa. Il-qorti kundannathom sentenza ta' 6 xur ħabs effettivi. Intan żewġ sudanizi ta' 19 u 23 sena it-tellaw l-qorti akkużati b'falsifikar ta' diversi dokumenti. Iż-żazuħ ta' 19 sena sena intbat 6 xur ħabs u li sentenza ta' sena ħabs. Fil-qorti l-imputati kollha wieġbu ħati tal-akkużi u ntqalli kkoperaw bisħiħ mal-pulizija.